insermu u bħal dejjem nir tal-kommenti li tamlulna u partikolarment dwar il-mistednin il-li kolna maħna f'dan il-program. Mistednin il-li aħna nazlu għom, mux għax għetti rapprezentaw l-l-xistituzjoni, l-l-xipartijt, l l imma għal-kapacita taħħom il-li għandu moħ jafu jużawħ, jafu jesprimu dak li qed iħossu u jtuna il femiet tagħhom. Huwa importanti li dina nifmuha il għaliex għadkom qed tikkuntatjawni u tikdbu l-ismex u tajdulhom isma il-min dak kien qiegħed jirrappreżenta jew fuq lima aw min jiġi qed jiġi fil-libsa personali tiegħu. Naturalment, niprovaw nsibu nis b'femiet divergenti illi ikunu jistawjatuna l-istampa sħiħa ta' argument, ta' fatti, ta' esposizjoni, ta' nkwadratura fattuali jew legali, imma bażikament m'aħniex iktar nistiddu nis biex etnajdu eti reprezenta l-dak jew l-dik jow l-dawk. Intant, kif ta' fu? Proprio imminentament il-Parlament Ewropew, il-Parlament Ewropew fi Bruxell, li darba fxar dawn kapricċosament jof u miljoni biex minn Brussel imorru Strasburg, sempliciment biex joġbu il-Konvenzjoni Franċiza, imma fuq din iktar tard. Għaddew rezoluzjoni, mux il-membri kollax, il-Parlament Ewropew fieħ 700. Eh, membru li jirrapprezentaw il-27 membru stat, naturalment minndu l-Ingilterra ma diċt forma parti il-membri li kienu jappartienu l-Renju Unit eh, t-neħew. Allora, jisu għanna komplement ta' kważi 6 metru. U minn dawn is 6 metru kważi, 500 u wieħed ċaħġek. I votaw favur rezoluzzjoni fejn fil waqt illi ir illi l-Istat Malti fl-ħar sab soluzzjoni għal tlett attila uffiċjali ta' defni Karwana Galizja bis u rew il-rezervi taħħom 500 wieħed u membru tal-Parlament Ewropew madwar is-27 membru stat tal-Unjoni Ewropea illi qatt baqa' persuni ta' influenza fis-soċjetà tagħna li għal xi raġuni u oħra qegħdin immuni mhux mimsusa. Irrikonoxxew li wara ħames snin min għatel il-defni karwana Galizja. Issa u għammaruf u il-rati tal-ġustizja tħana ħadu il, il passi il-mizuri il-deċizjoni il-sentenza il-li kellum jatu, pero u kol għadbaqa ħafna personi li għandhom xaqsu mal ħasil tal-flus u biex nardu ekskandli fiskali il-li sirna nafu f'dawla f'daw laħar snin f'pajizna u dejjem t-istatajt għed t-kunem zvilup dwarum. Kull jum illi dawna ċanfru biex najdu l-wek l-Istat Malti fil-virgoletti il-Gvern Malti iġviri il illi mwiex qed jgħamil bizzejiet biex dina il realta tiġi iġi bximot ik ħalli Malta t-kun t u t terġa il-reputazzjoni illi, illi kella. Issa il-Parlament Ewropew bħala wieħed minn ħames istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea m'għandux enforzabilità mhux eżempju bħal kommissjoni Ewropea illi il kummissjonari allura għandhom ċertu awtorità illi isa dik ta' ministru f'pajjiż lokali bid-differenza illi inti tkun ministru ta' beħuħtu u ftit iktar minn 500 miljon ruħ. Mandux jen forza Parlament Ewropew, jonf'u għafna flus, għandhom salari enormi, imma jgħamlu dar rezoluzzjoni li naturalment e jidwu għumbat fil-medzi tal-komunikazzjoni u madwar u madwar id-dinja. U naturalment mal-mistednin tana li għanna il-lejla, per eżempju, Eh, Evaris Bartolo, illi etikun mistiden regolari ma'na u intom tajdulna biex nipqaw għax eh, joġobkom il-mot li stil eh, ta' argumentazzjoni tijaw, i-kontrollata ik imma illi hija ċara u t-inftijem, dana reġa kiteb minn kejja illi issa għara ħames snin sirna nafu minn min għatel. L-defni Karwana Kadizja, mux għax kienem dubju, għax il-fatti, l-intervisti, e, il-diskors kien eħatem, jemflaħħarem għammissjoni uffiċjali. E waris Bartoloff, u diversi artikli li jikteb regolarment fil-ġurnali tana, għal u għad baqa ħafna xisir. Frazi illi jgħibsa għad baqa ħafna xisir jisu weqet wieħed jidwi dak illi tenniet defni propju ftit eh, sekondi qabel mietet illi il-korruzzjoni edha kull imkien. Ġifieri Everest Bartolo wieħed mill-mistidnin tagħna, mbagħad għandna wkoll l-avukat Dr. Carmelo Mefsud il illi bidbissima tas-soltu tiegħu meta jien saqsejtu e, kieku kelli ngħid il-min qed tirrappreżenta. E, huwa uh u, uh -u jġibni li hu kien qiegħed jirrappreżenta lilu innifsu uh minkejja illi issa huwa l-iktar membru anzjan e, fl-oppożizzjoni u propju jgħat ifakkar il ħamsa u 20 sena tiegħu minn du sar membru tal-Parlament fl-1998 u design u naturalment huwa ukoll vuċi b b'mod kalm imma luċidu tħobb dejjem tfisser l-importanza tar-rappreżentanza fl-onesta. L-importanza tar-rappreżentanza fl-onesta. U dan għaliex? Il għaliex sfortunatament il-politiċi tilfu il-kredibilità. Mux biss fi dan il-pajistana, imma madwar id-dinja. Għadna kif rajna it-taħwit fil-gvern Ingliż għal min ra l ewwel domandi li saru lil prim Ministru Liss Truss jew Truss għamel kummedja biha il kap tal-Partit Laburista Ingliż bħafna e, e, ningizituri ngħidulhom. Illi għalet dak li kienet set għamelu minn dakollu ma għamlet xejn u baqat t-sfida illi ija setib emm t-sijlet sal u bil-kema d minn minn du spicċa il-domandi li sarula li la illi effettivament ir minn prim-ministru inglis inqas minn xarejn f'dik il-kariga u dan huwa riflessjoni kemm il-politici għandhom ħafna pretenzjonijiet. Imma meta niġu għal realtà tal-fatti uħut minnhom jibżaw jitkellmu, jibżaw jgħidu l-verità, jibżaw jesprimu il femmit tagħhom anka ma sħabhom u fil-konfront ta' sħabhom il għaliex l-iktar importanti u l inżom s-sidġu il-li jiena il da' da snin, ma l-ebda referenza laħbib tijaj il-dottor Karmero li kifadni kifet issa ilu 25 sena membru tal-parlament u l-istess Evaris Bartolo il-li għamel 30 sena fil-parlament. Ma jisom il-politiċi ma jiridu xi talmu illi nisiridu rappresentanti taħħom, rappresentanti onesti u mux noqodu nitmejlu mux bis politiku ma politiku kif naraw anka fil-parlament taħna dan isaqsi domanda u il-rapprezentant jistajkun ministru, jistajkun jkun segretarju parlamentari, jistajkun jkun deputat. Iwieġeb b-mod vak, jow li ma jamilx, jow li ma jamilx sens. Imma anka il-li biflus il-poplu, eh, aħna najdu l-om mux fil-interess taqom li tkunu tafu kif aħna etnum f'u il-flus li edin tħalsu intom. L-arroganza fil-politiċi miex aċċettabli għax huma ir reprezentanti tal-poplu. U ma jridu jwasslu dak li qed isir fil-pajjiż u ma jittarka biex ngħidu hekk tal-identità tal per Pereżempju, fil-Parlament Ewropew mill-rappreżentanti tagħna hemmhekk tal-Parlament Ewropew li huma sitta erba għall-Partit Laburista u tnejn għall-Partit Nazzjonalista wieħed per pereżempju li l-erba' rappresentanti tal-partit laburista kienu fost l-10 illi ivvotaw kontra din ir-rezoluzzjoni. Mela 540 favur, 10 kontra, 4 minnhom kienu Maltin. U 17 astjenew. U jiena permezz tal-mistidnin tagħna illum nishtiqom illi jiċċaraw il-sitwazzjoni li tkun rappreżentant tal-poplu. Xini il-vera missjoni? xinu ma l-obligi u d-doveri lejn iċ-ċittadini. U la darba s-sir rappresentant, ħanipqaw najxu bil-kulur politiku, blaħmaru bil-blu, jow ta' bilħak aħna edinem biex nirrappreżentaw l-interess tal-pajis. Nibdew bħassoltu Bevariste Bartolo, li għamel 30 sena, u kellu diversi dekasteri, fostu ministru ta' xol u ministru tal-affarid barani, mara mux għet jistriħ fuq il-pensjoni, pensjoniet illi għandu, imma għapparti li għet ikun nannu eżemplari għal-min auguratlu, li ma jirġax jitla, għet ħafna kittib illi għet jħalli messagġi pozittivi u għal-min irrit jaqra, għax ħahna poplu ma tanċi nobbu naqraw, għal-min irrit jaqra għet jaħseb dwar xinu laħjar interess. Dis-situazzjoni bitinti et eh, evarist, għad baqa ħafna xisir, anka wara il-sentenza tal-imħallef Edwina Grima fejn batet 40 sena kull wieħed li l-laħwa de Giorgio wara li huma ammettew li kienu huma li għafsu biex najdu għek il-buttuni li splodew il-defni karwana Galizja 40 sena illi joku kif kifandom Odu, ma mux iktar minn 20-22 sena il-ħabs. Xinu ma il-kommenti tijak u xandu jirrifletti jitallem u jaxsar dwaru pajizna. Ja, Naddezewx kommenti, waħda fuq il-Parlament Ewropew. ċfirina naħseb li meta niġu biex niddiskutu kaz gravi bħal dan u realta gravi bħal din. Waqt li natu xi jajdu barra minn Malta, liktar importanti ju li nħadmu moħnaħna u nkunu onesti. Un-analizzaw il-kas fuq il-mertu tijaw. Muxax il-Parlament Ewropew għalli kontra, mela l-urejn kontra, jena jista l-Parlament Ewropew i vota bil-maqlub. Unajd li xorta fadal ħafna xisir. Ġiviri, jena nemmen li warat 58 sena indipendenza aħna bħala poplu matur, lew l-ħagġar iddu namlu hu li niddiskutu bejnietna u ma jimportan jiex barra minn Malta. Aċin kella nistawna għaw fit-tentazzjoni u jina d ta' t-tent li ma' għax il-tentazzjoni li ta' fija hija kbira. Ta' għana jaraw, ta' s jġru pajizi uħra, jissa ħarġet kas gravi l-bira, ħarġet mill estat Uniti, fuq kif kumpanija franċiza, kbira ta' s-sement, kienet ta' t-il-flus li terroristi tal lajsil biex jiproteġuwa u fl-istess kien parti mill-Iliħ, mill-Sirja, fejn taħdem, fizz Macron kien president anke mux president, skuzi, ministru tal-ekonomija u kien jaf dal-li għaddej. Għarra jinsan għot najt, għallura taħna jaraw iva. Aħna rridu naraw taħna u nirranġaw laffarijiet jek nħobbu li l-pajizna. Mux xijajt ħattijħor. Ġifiri naħseb li dikja importanti li t-naħt xalli ma nuqdux kull darba jekk jixbdulna u id-nejn għal-barranin me li umu. U jek netkalmu bejniet na ma natux li għirridu natu kas. Ifa ħafna xisir. Ġifiri jina nħos li tajjeb, li il-persuni li kienu imdaħlin ħaddu l-passi li kellhom jieħdu, imma importanti ħafna l s ma tafx Ġviri, kull min b'xi motjew kien imdaħħal fl pjanar fl finanzjar u fil-protezzjoni ta' min kien imdaħħal fil-qtil bħal dan li jiena ngħid li ma kienx biss qtil kontra persuna, Ġviri, anke li toqtol persuna hija gravissima. Imma mbagħad din il-persuna nqatlet minħabba li kienet t tikxef każi ta' korruzzjoni. Ġifieri, jiena mhux l-ewwel ta' din qed nke meta dert u din dimni pubblika noqgħod attent kif la' etti qed titkellem fuq persuna maqtula trid tkun kif titkellem dwarha. Jiena kien hemm kitbiet ta' Defni Karona Kalizja ma kienu jogħġbuni xejn kif kienet tikteb u kif kienet tattakka b'mod personali u kif kienet tattakka hi kienet għamlet li la' nifisa figura ta' firda. Imma Defni ma ġiex maqtula ħabba daf ġit maqtula me ma ta' b'didi semmi kazi ta' korruzzjoni, ta' njessim daħla fil-qalba tal-poter li jużaw il-pozizjoni tagħhom biex jamlu għaffarid li ma kellom xie U Għallura ħna għanna nselmula u ħna għanna u ruħna. Li jekk irridu li pajiz na' jimxil għoddim, irridu naraw li l-governanza titjib, minu fil-poter ġipruħu mot li għetjaħda mal-ġitt tal-pajiz u mux għall-interessi personali li jaħtar nies li mux sempliciment abbatini bieċen sir u lu bravu, bravu, bravu u dak li għattamil u għatajjeb għanzi jiftħu l għajnek jien li għbar xbib tijaj kienu dawk li jajduli xataqa fil ħofremek mek għawnek se tidħol fħajt mux dak li kienu jajdu jajdu prosit prosit, prosit bgħaddejjek, bgħaddejjek innis fil-poter u jinċert li l kollega Dr. Mifsud Bonnici jaqbel miħaj, aħna metan kunu fil-poter, għanna bżon minn jipproteġina minna nfusna. Għax inti, faċ li tiħu pozizjoni fuq dak li għajdu lek, ma tkunx taf li s-sorja U Għallura inti importanti li kunem minn min lek għajnek. Importanti li. Għallura ma u dik jien fil-femmatija, -er ma nix namlu għabizzejiet. Ma għax l-istituzzjonijiet, dun semmu ġudikatura, regolaturi bħal auditor, auditur bħal ombudsman bħal kommissarju tal-standards, bħal l il pulizija daw kolla jahdmu tajjeb jekk min jgħat fijom, mux bis fil-level ta' fuq, imman ka fil-level fejn tkun għat taħdem, tur integrita u serjeta għonestaj, ġifri fil istituzzjonijiet u għedhom u maġen. U jena nħobnaj ta' din, tal-limta minn min storiku franċiż bravo ħafna li ta' ħajtu. Mark Bloch, li kienu qatluh il-nazisti il, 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 il kien franċiż ludi. U dan kien jgħid ma' innu qasid ta' Franza xu kien analizza. ta' kif kaxkruna l-Ġermaniżi? Kif kaxkruna f'sid ġimat? Kif kaxkruna f'sid ġimat? U kien għal, uh, kaxkruna għax konna konna ma ħadniex ħsieb, għadna ngħixu fil-passat. u... u Imma u kien għal, innu qasir ta' Franza, u ma' qasir ta' għana. Iġi veri, Franza ma' t Malta ma' t-ezistix, jazistu l-Maltin. Wallura, aħna jimbżon, namlu eżami serju tal-kuxienza, kull viħat minna, kull viħat minna. Fl-ivelli differenti ta' responsabilta, xa' asuġġus li' lim battajt, minnu fċertu, fċertu karigi, għandu l-istess responsabilta, tam jim għandu xdaw kil karigi, imma għanna bżon namlu eżami tal kuxjenza, għal fil-femmatija jim Ma' minniex. Rxana mesna tħalna daħla sewa f'u il-kol kem ħana. U meta najt il-kol kem ħana, mux biex najt, u tafit, italjani għandhom għal sabie, li għajdu f'i ta' t-eskolla jidru grizi. Le, mux biex namel, kieġi bieħax ħana, emmin, emmin, għandu xieġor, għandu għal xieġi u eġe, emmin, għandu xallin għamlu għaxħara. Emma tajib nislu daħla fina nfus, għun għajdu ħana. Il-valuri tal-onesta, il-valuri tal-integrita, li taħdem biex t u d qoddim l-pajizek u l-soċieta tijak. Daw kiet Jew jek maħni xiet nitilfuħom. Et namluħom bizzejiet. Per eżempju, jina ħan namla ċara unni għafa. Jina uġobni diskors tal-Arċis of xikluna fit-8 ta' settembru. Feqqal il-politiċi x responsabil għandu jkollu. Pero bumiltana ħidadin, u man id irrit tisaq sida xej l-arċis u anke -nice sem ta' knisja fi soċieta maltija, xie ġivir li tkun dawk is kisnin kolla. Et t kal-valuri morali, xie importanza natu, jgħu għahna fil-politika u kemm fil-reġjon, il-ritual u ċerimonjal u aktar importanti mis-sustanza tal-valuri li rridu neġu. U xaħna xin nġu għal-ritual u ċerimonjal li għandu postu u koll, għandu postu u koll u sabieħ, u sabieħ. Nħobbu u ċerimonju il-mużika, nħobb il-pitturi u nħob l-skulturi. Emman bax isma, iddu jisma, iddim situazzjoni fenniju deċizjoni, dinke d-deċizjoni. Fuq li ma bazi t-senħuħda. Grazie ħafna, Evarist. Interventi interesanti ħafna. L-għallu kol, propju 15 għara, l-Arġis Off, jinaħoppo kol insegwieħ, un-nistidnu kaw. Nistidnu kaw, Arġis uħf, jek t Program għalik E, il għarix jitkellem tajjeb. Fimur il-preparat, bħal me ta' għamel distinzjoni bejn il-reġjon u l-fidi. Il-reġjon il-ritual, il-tajtint, il-fidi, il-konvenzjoni ta' dak li nemru. Kulħat jajtiju dan il-program jixxandar kif tafu. Kull nar ta' ħamis fid disa ta' bil-lejl, illi tkun l-ewel min ċiklu ta' program ġdijt, mbati ġi ripetut il-sibt fis seba u nofs u l ħattu t-nejn fit disata bil-lejn. Ixandar u fuq l-IPTV, et jahdmu fuq l-YouTubes, iqdbulna fuq l indirizz elektroniku e gmail.com ajt-tijak.smesh.gmail.com gmail.com u għam istiden fil-programmi tħana, ma l-ħċetta ux, pero bir rispet illi nkunu xuqx persuna jieġi u juqot jgħajdilna sma jena jek se dak, jow se jek se dik, ma jieġi xwieħet tal-level ti Dal-merit ma naċċettahomx għom xkifet jgħaj tajjeb, evarist aħna eddinaw biex naħtu servizz fl-interess ta' pajizna, pajizna inkludi n-nis u l-ilna. U kol. Dottor Karmenovs Bonici, grazzi tal il-qajt l-istedina ta'na, inti u kol viċin ħafna, il-qalb, ta' smash et fakkar il-25 sena, kem il membru fil-parlament, pala rapprezentant tal-poplu, nemfasizzadi, mish ta' dawk bis li huma fil-partit nazjonalista. Minna għu nselmu l-missirek, il-li n hdu pjaċir, inħabbru ħabru il-li sejala sena, Sur President Emeritus, minnaw inselmulek, dottor Ugo, pero di mish biex inweġġa, dottor Karm, għandi fiduċja fik, ma dali għaltan tajjeb Evarist. E da tidwi palissa frażi tal mibki Robert Arrigo, li għadu kif fl fletta ta' 67 sena, li għallora essa jinti sirt liktar membru anzjan, tal-grup parlamentari nazjonalista. U meta miet, jinko eħat kooperazzjoni f u eħat insegwi u daħlet laħbar għadu kif mit Robert Arrigo, kien it-tlieta fil-ħodu kmini, ta' seba u sena. ħafna ħadu xok bil-mewtiju, ma baħaw sorprizi, għax u kien metta, Il il illi kellu il-kanser, kien qed jieħu il-kimoterapija, illi kienet esperjenza ta' uġieħ kbir, però u se id-dilek bir-rispett kollu għax għandi fiduċa fik. Għandi fiduċa fik dottor Karmel u Fsud Meta da kien qed jindirizza mi fil-kwartiri tal-Partit Nazzjonalista u għal veru ħafna qed imbati bil-kanser imma iktar mill kanser weġġani il-partit nazjonalista. Nishtiq tweġib onesta. U dina bnija propju u f'dak li għetijġri f'pajizna. Fidejk. Mela, ara, l ħaġa ħagġa jek permettili permetti li. permettu l-għdejja. Nislu fil-permess l għdejja nislu il permess l l naqbel ħafna ma dak li għal il kollega għaj Evarist. l-pajis jidħol fazi illi jara dakollu li ġara u niddiskutuħ u għanki kull min għandu weġa f'dil proċess twil joħroġa. Għax is soċeta isa ma tistax tfieq. Isu emm ħajt illi baqa jifridna. U dal ħajt naħseb li jagħmel il-ġit l-pajjiżna illi nibdaw nissuperawx biex nibdaw nħarsu l-qoddim bħala pajis sħiħ. ċertament hemm ħafna xwihet jiddiskuti u xjara. L-iktar f'dak li għallu l-qrati tagħna, dak li qalet il-qorti meta numru ta' rekomendazzjonijiet il-Kummissjoni u l-ħabib il tiegħi partiklu partiklu fu fuq li qatfat tal xi jsir propju għax diversi passi li ġew f rekomandazzjoni li għadu ma sarux. Principarjament ta' kif inti t-proteġi ġurnalist il-li kun jieti kxef dawn laffariet. Mandu ikun f-soċieta li t-dikjara ruħa demokratika li ta' banduna ġurnalist. ġurnalist mandu bżonn jaħseb għal dal em l-istat biex jahseb L-istat jiriti jara jidentifika minu ma dawk id-nies illi għet jamlu da' xorl tajje fis-soċjetà il-li fis-soċjetà. Għax meta inti qed titkellem fuq affaj ta' korruzzjoni qed ngħadda fis-soċjetà. Illi dawn in-nies ikunu protetti direttament mill-ewwel mill-istat. Mhux irid isir talba jew wieħed jgħid hija popolari jew kif se tidher barra ħad der popolari dil ħaġa jew le. Min għandu bżonn il-protezzjoni u minu trid għandu din l-opinjoni. Tassa ta' pajjiżna Kif id-demokrazija ta' natmurlura, aħna marlura. U l-ekonomija ta' lura, l-immagini ta' lura. Allora, naqbel li jemżon proċest ta' rikonċelijazzjoni, proċest ta' dialogu, proċess li kull minandu forma ta' sentiment naħħaja uħra, għax kif għal ta' il-kollega, il jem sentimenti li ġu espressi fi differenti Aħna fil-fat b'nedmin u jem min jarak helu u emmin jarak morx. Allora dawk kridi joħorġu. Iktar madax taq tinżitu kol puntiħor. Illi aħna sfortunatament għadan nimmaġinaw il-poter. Bħala poter illi jrit jieġi eżerċitat funzjoni dittatoriali, mux funzjoni demokratika. Għafna bil problemi fil pajis illi min jirħak kariga jahseb issa kif kienu jajdu l-faxisti għannoj. Issa namlu għahna, Nik mandajjena. Menti fil-fat inti jietem, għax il-poplu edekem l-istituzjoniet edukem kem, għallura inti il-poter tijak twilet mid demokrazija u jrit u koll jirrifletti ruħu fil-demokrazija u inti u koll f'dak li taħmel tritkun demokratiku fil-sens illi il-poter tijak tużax kif etnejdu b-trasparenza, bonesta ta' kollu illi wieħed jippretendi li s-soċjetà demokratika taħdem fiha. Allura di hija fazi importanti ta' riflessjoni li saret issa wara illi nala dal-proċess ġudizzjarju. Is-sentenza il li kundannat dawn it-tlet persuni li huma ammettew għandu jkun il-mument meta ngħidu ejja nħarsu lura. U jekk hemm bżonn ejn kommissjoni oħra. Niftakrux ġara fis-South Africa. Kienu għamlu kommissjoni għal paċi għal rikonċiljazzjoni Mem bżonn li kunem rapport finali, imma hemm bżon illi kull min għandu xi fuq l-sonku tiegħu ikollu il post vejaqlaħ. U jgħidisma jiena batajtek, jiena ġralih, jien jidher u l-affarijiet niġbruhom biex aħna bħala pajjiż nimxu l qoddim Sfortunatament. Għem forts il-li dan irritin għala, irridun n-sewħ. ferita u kull ma ridun Għada eh, m-iġ n-fejqa, imma irrit n fuqa biex bat-i Biex tidr li n meta fil-fat m-iġ U unamlu, x namlu x-għamlu, jek ma r-għaduġ triq li l partijiet kollha f'daqqa, di ma t-sistaġi U allura naqbel perfettament li di tri tri għax parti mid demokrazija tana. Parti essenziali mid demokrazija Jekka ħna rridu u għanki del mizura fu il fuq il-lemendi fil medja Polemika sħiħa fuq xaħġa li għanda tkun da' sempliċi, da' ċara. Kull min il-gvern jajt le jiena konsultajt il-kullħat. Unnaħal oħra jgħidu le ma konsultawniġ rajt l-artiklu ta' Sejvjer Balzan. le, mux vera, aħna għaddejna rakkomandazzjonijiet un-bat u bataxkas ta' rakomandazzjonijiet Mela, kif tista' inti ta' għamil liġi da' sekk importanti minna ma jkollok il-poplu kollu warajk. U dini illi ħafna ma jirawx pero meta ta' għamil ċertu fil-parlament realizza li liġijiet biex ikunu suċċess, iridu jkollum la' poċra zdowx naħat. Meta naħħa ta' di fuq l-oħra rafxod, dik jibqaj rizentiment. U għank jek għara bċi għati jaċċettaw, ma jibqaw, ma għacċettawix kompletament. U naħseb il-li dan u għazbal għedin issa f-moment fej. Il-partit laborista ġabreġa maġoranza kbira, għandu maġoranza parlamentari, maġoranza elettorali, għandu fej ħares il-qoddim għal-ħames snin li ġajid. Iġvi suppost li u kalm u għallura għeta ħares il-qoddim għal-rekonċiljazzjoni. Allora, din ija parti essenziali għal futur U in parti il fat li l-25 sena fil-Parlament immaturatni, baskitni iktar biex nifem l-importanza tagħha. Affarijiet li qabel kont naqra ta' politiċi oħra u ma jew kont ngħid da il lux jew dan ma jafx xi jgħid, illum ngħid kemm jiena ma naf eh, il-wirt li kont qiegħed nirċievi dwar il-kollega tiegħi. Lo ħaġa l-eks kollega tijaj, Robert Arrigo, jiena u għabnidem illi tijaw, li ersaq t-viċin ħafna minn da kollu li għadda, e, kim moment jibes ħafna u l-partit taħna għadda minn momenti diffiċ ħafna, momenti il-li għadu ma superomx superom u għandu bżon jisuperhom u għaw koll. Dak li għal Robert, naħseb illi u... u, u, u għal dawk li għafu Robert, kien qed jajda biex għamħe rekonciliazjoni, Kien għet jilmenta, Imma dabħal hemm fil pajistana tħana, dawk li għoddu fil-silenzju ma jaddu lek xej, pero ikollom rizentimenta lik. Għandu dweja għalik. Ma jaddu lekx, jisibu l-moment il-li gambetta għambetta, jojtuk stallet ġodarek. Un bat jem dawk li rridu jitkelmu. U jiena ġej mis-saw tissa jienaw you know, Robert b'dejna, jiena dawn ta' huwa mal u għu għal-pepe ta' taslima l-inverted commas. So, minem b'dejna, pero ġejna fl-imkien il-għala. Aġ-da' klijanna fuq l-istonku ta' bil-ħlewa ta' konna u fej ma' naqblux, naċċettaw. u fej blu nibdow, nibzaw, iġqabilna. So, imma u meta tkellem kienċar jiet isma jiena d-dejt min da' Niftaħi deja għal-rekonċeljazzjoni. Ma ffem nuħe, ma ffem uħx bizzejiet, ma mftijemx bizzejiet, minn flokken em, min ħasab, da eħat jarġa jgħala l fil partit Il-ma kienx il-kas. Il-biri, daħna għaddejna minn diversi għaffariet, mus-senerġan uqt nir-rakonta, għaxintom tafuħum sewa, u dakku għal-proċess il-li ħna rridu naqbdu biex aħna u koll nibdluħ. proċess ukoll il-li fieħ nibdluħ. jina nemmen fil-bnidem u nemmen illi l mandu għandu tajjeb u l-lum jow għada jifima. Imma Robert ġab u koll, ħafna simpatija tan nis, ħarsu leħu ukoll bħala persuna illi minkejja li kien għet il-marti u baqaj servi, mar fuq il mar biex jitkellem, u għabil ta' naħseb illi fil-distret elettorali il-kollega jafuq tar kien naħseb forbidabli si għal-Partit Nazjonista kif ukoll koll għal-Partit Laborista, fis sens kien il-bnidem li ħinkollu j-kampanja. Immura ħabbat il-bibin il kollu. Iġifiri, niftakru, meta n-kelmu kien jgħajt li għadfadal 60 ġima għal-elezzjon, għajdu għadna kif ġajna l-leti, għadna attent karm għadfadal 60 ġima, tittibda tibda taħdem. Iġifiri, kien bnidem li kellu ħafna valuri, kellu koll innu nuqqasijieti għaw, pero kellu il-valur fundamentali tijaw ta' bnidem illi kien jirit jurija. U ma kellux preġudizzji ta' ġifiri jiena għanda ħafna klienti tijaj mis sawt illi jihobuħ jihobuħ il jowenum, u, u li jihobboħ divin u jihobboħ il-għala għax jowenom u kien bnidem li għamalu kol il-karita jien il-dak li kun. ħabib e, e, tijaj il-lum għalli wahda interessanti da way back 1982. Konna norganizzaw hija Anton kien jorganizza il partis tfal ta' Bormla. Konna nixbru tfal ta' Bormla li ħafna minnu ma' kellomx u konna nixbru l-flux Anton u timtijaw kien nixbru l-flux biex jistru l-om rigal għal-miliet, għalli kollom rigal għal-miliet, għax ma kienx kollom rigal għal-miliet. U wieħed mill-ewel personi li tal flux kien Robert, għalli bija, ċempilli biex jgħid li bija, jgħid li kien bniedem li kellu l-ġit, għamel il ġit pero kien kapaċi jaqsmu mal oħrajn Tritt tifmu Robert, t tissir tafu. Jiena għall ewwel ma konċ nafu, imma kif jajdu higru għonju. Ġifiri, bniedem illi meta tkellem dak il-mod, tkellem biex jgħajt isma. La fajt ma kienx għet Ejn sewa, irran U dik dak il messag ta' Robert, għadu għemmek. Għadu hemm u jien determinat l nejn biex din s ssir. Lo ħaġa għax il-pajis għandu bżon partit fl-oppozizjoni. Alternativ. It-tieni għal tal-Partit Nazjonalista stess illi jiena insertajt it-tifel tijaw. Fis-sens, kien kienem fil-formazzjoni, msiri kienem, u jiena kontem. l-izbaħ waħda ta' Robert Kienet kien li toċ kessax. Inti t-tele ġenerazzjoni, jiena r-raba. Għara t-kessax u imma jiena kont naċċetta. Grazie <Graciasi> ħafna, dottor Karm. Esposizjoni onesta u l-kolħat jajtijaw. Inselmu koll il-Robert Arrigo. Importanti ħafna anka mill kommenti il-li weħet fil-ġurnali, fil, fil wara għara aħbar tal-mewti u repetutivament ġit enfasizzata l-kelma ġentlo. Fil-parlament stess, u kol ripetutivament. B'dam il-speaker, għanġtu farruġa, il prim ministru il-li u kol furja t-emozjon għad għatuħ. Ġiħi e, -e il-Republika, ġiħi -e t-enfazizzata il-kelma ġentlom. Maħafna nis onesti, fruħom għalu. Kem min dawk il-politiċi u ma effettivament ġentlomi imma xorta n In Nidu l-opportu tabix sermu u kol kif tafu fil-20 ta' ottubru sar il-funeral ta' Mr. David Aġus, li huwa il-deputy speaker, u li kien wieħed mill-mistednin regolari f'kol ħadd jgħid Pala deputy speaker ftit għandu ċans imma biex jiġi. U lil David u l familja ta' David, il Ommu, l l-ħutu, l-familja taħħom, kull jajtiju u kultati il-kondoljanza. Pero nerġaw nifukaw evar e istinti pala kittib fil-medzi tal-komunikazzjoni pala ħassib, osservatur, persona riflessiva. Dottor Karm semma xaħġa importanti. Eta għal, isma, għalix dal-kjas kodlu meta ħahna li suppost demokratiċi unajxu f-demokrazija unemnu f-saltna tal-liġi, et s wada, diffiċli biex namlu rikonoximent formali għarraba kolonna tal-demokrazija illi hija propju il-medzi tal-komunikazzjoni. Ina niftakar, meta għan niktep it-tezi tal-dottorat li jina fuq ta' xandir Broadcasting Legislation a Comparative Study. U edin nitkelmu issa purtroppo 47 sena ilu. Diċi kodba u riċerka li għamil dakizmin illi il-medzi tal-komunikazzjoni kellom jitqisu bħala raba kolonna ta' demokrazija kien kunċet piuttost inferreġ. E, Dottor Karm, għalfej etnamlu dal kollu. Għalix, il-Prim-Ministru ħass il-ħtijġa li jissospendi il-fat biex din il-liġi tibqa miexja il lix l-Istitut tal-ġurnalisti Maltin għalu aħna nir-rezenjaw jekk ma nġuġuġ konsultati. Fejn il-poplu mux għet Jina ma nifemx għal raġuni sempliċi. Jekk inti taqra l-manifest elettorali tal-Partit Laburista ta' Marzu li kapitlu sħieħ jismu il-raba pilastru tad tal-demokrazija. Fihem indahlu il-libertat tal-espressjoni u il-protezzjoni tal-ġurnalisti fil-Kostituzzjoni. Em, nitkelmu mal partit kolla konċernati biex namlu l-bidlit meħtijġa. Namlu mezz biex il-libel ma jintużax biex ibezza u jgħalqħal il-ġurnalisti u s soċjetà ċivili meta tiġi biex tikxef l buzi. Il-tarif li jintalab jinata. Mela, għalfejn dak il-klim sabieħ ma għamiltux fatti u t-konsulta l-kulħat. Mela jina qed niproteġi, jie għet najt. Irrit niproteġi kemi. Ninaħs għagġi għamil, fl-ki, kif laħjar tħossok protet. Ġibiri, jek u qed niddikjara li ritni niproteġi Um bat man saqsi mankel man kelmi kxu isma. Ejja għan nitkelmu fl-imkien kif laħjar tħossok li trit protet, inklusijin fil-fema ti għaj. U din edaw kol fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li naraw li il-fondi li jom il-gvern freklamar u fi promozzjoni jitqasmu b fuq il-medja kolla u mux fuq il-medja preferenziali biss għax tal-partiti għax għanda simpatija miħak jekk mis-san għamlu għadik mux vera mux vera nemnu fil-liberta tal-espressjoni għax jahna nafu xdaqqa kbira ħadu l-organizzazzjoni tal-medja bil-Covid nafu li bil rivoluzzjoni tal-medja soċiali il-medja tradizjonali ħadda d-daqqa kbira u koll, u jekk irridu, u jekk nemnu tassew, li għanna bżon, u għanna bżon, ġurnalisti li għamlu xollom sew, għax, anke fil manifesti semmi it il-tahriċ specializzat għal-ġurnalisti. I għallura mela għandek dawn il-proposti kollas sbieħ, u għed taqom, għaddim għom, għal-liġ tritt taġġel, għal u jina naqbel kompletament, mal- li kinnet doktor Mifsud kultant inti taħseb li l-ħfef triq hija l triq u tispiċċa li twal triq. Li twal triq tal-konsultazzjoni u tal-paċenzja hija l-ħfef u l-iqsar triq. Paċenzja, umilta u serjetà biex bil serjeta tasal. Nishtiq nibni fuq l-argument li kienet jammel Dr. Mussud Bonniċi. Uħan nukhodna l-ura 60 sena. Aħna il-proċess ta' rikonċiliazzjoni fost il-poplu għat ma sar, għat. Ġifiri, jek inti tara, għajja niħdu bis, minn 60 sena law, minn ġlida politika religjuza ta' snin 60. Aħna għat ma sar proċess ta' rekonċiljazzjoni, jena rajt tezi ta' nsemmi għaw biex nsemmi xfit tajjeb. Ta' fader Anton Damato, għamil analizi fuq il-ġlida politika ta' snin 60 u għal s-sarx ta' li aħna najdu isma u issa ussa... dak iż-żmien nessi u issa jgħaddi u issa taqla l-passat. Dak ma tkunx qed taqla l-passat, dak tkun kif kienet qed dr Mifsud Bonici, Il-weġat u l-ferit li għandek ġo fik, jekk ma tfejjahomx jitħasru iżjed u jħasruk. Jiġifieri jiena nħoss li irrit jisir proċess serju ta' rekonċiljazzjoni li jinvolvi l nies ta u flimkien madwar mejda u jajdu l-ġiħ taħħum. Jgħajdu l-ġiħ taħħum. Sada ħafna minnis mietu ta' s imma xorta għadbaħ u ġieħ. Il-violenza li saret kontra l-Partit Nazjonalista fi s-sin u fi s-sin t miftuħa. Il-qtil ta' Karin Grek, ferita miftuħa. Il-qtil ta' rimot Karwana, ferita miftuħa. Li aħna nuqodun M'għi għanibqa għaddejjien. Un bat kultant niftakru un għidu fl-istess nifs inselmu l-żewx naħat. Emma jena naħseb kinkunu zinġiri mux vera nħossom li dawn feriti tal-istess familja. Il-feriti tijaj għaj nħossom jien, imma il-feriti ta' nazjonalisti manħossom, xeġ dak mux tijaj, dak ta' uħrajn. niftakar, u dinu kol ta' ridu Anzi, iġviri aħna għanna ħames festi nazjonali. Pallum ġima kena laqa ant il-president, id l-innu nazzjonali. Jien għamilt il kommenta tal għallin għasman nix ħames innijiet nazjonali. <laughs> veru! L-unika ħaġa li ta' għadna barra l bandiera Ija il-kelmi zbih li kiteb dun karm. Mitzenilu. King Kinkbir, King kinkbir. U jina najt li għaxallum għadu ir jir il-ruħ maltija, anke jekk aħna silna aktar sekulari, aktar multikulturali, e, anke biddilna xorta tantu kbir fil-klim tiegħu li jina nħos li għaddu jesprimina dak. Għallin asperu għannin nu wieħed. Imma ħames festi nazjonali ġifiri u biex nkunu ġusti l istorja ta' pajzi oħra u kollektin imbenata ta' ma' kontra xurxin, f'konfront ma' Imma tajjer li nibdew inħossu li l-feriti tal-familja Maltija mela jekk weġġa' ħija nazzjonalist dak parti mill-familja Maltija. Jekk weġġa' ħija Laburist huwa parti mill-familja Maltija. Jien niftakar diskussjonijiet mela Manuel Dim eżiljat. L-eżiljati tal-Partit Nazzjonalista fis snin 30 dak mhux eżiljati. Dak eżiljati koll u mill-istess poter koloniali. U mill-istess poter koloniali, ġifiri, aħna nkunu edin nikbru, nimmaturaw, meta nħossu li dawn huma parti mill-istorja tagħna. L-indipendenza, il repubblika dawn huma parti mill-istorja tagħna, mhux il-festa tiegħi primarja meta jien fil-gvern u batloħra l festa sekondarja fil-livell tal-ġlied parrokjali tagħna. U allura għandna bżonn nimmaturaw u jekk hemm bżonn isiru ġesti biex nuru li mhux biss qed nitolbu maħfra imma nemnuha, imma nemnuha, trid tagħmel ġesti b'saħħithom. U jekk hemm bżonn ġesti importanti dwar Karin Grek u li hemm bżonn ta' ġesti importanti dwar Rej Karwana u dwar Dafni Karana Galizja, għandu jkollna l-kuraġġ nagħmluha. U fuq dal-punt jien jiena nsegwi ħafna waqt għatandi ammirazzjoni kbira l hemm Vilibrant. Vilibrant, immexxej soċjaldemokratiku, żviluppa l-politika ta' kif tiftaħ lejn il-vant, kif titħabbal ħabbal kwestjoni Ġermaniża tal-Vant, l Polonja, u kien jikteb u kien jagħmel diskorsi kbar. Għax dak, żgur ma tistax takkużah li kien nazista għax telaq eżiljat u kollox. Ara kemm għamel diskorsi, ara kemm kiteb, beda jitwemmen u beda jgħin biex ifejjaq parti mill-ferita kbira bejn il-Ġermaniżi u l x X'ħimmar Varsavja u niżel għal U talab maħfra e u ddim il-monument Nazzjonali pollak. Issa tajt li muġġest. Imman ħas li uġġest ġenwin fejn fejn titlob maħfra Għal inti kif eġġajt issa Ma kellux għal fejn jaqsum il-responsabilta ta' nazisti. Għax kienem meċċeja uħra social demokratiċi li parti mill-formazzjoni ta' ta' zazax kienu şey za za ki fin nazi parti un bat all xarġu immu zgur li le, għaxu kien, jati għaxi għan Norveġja. Imma jekkinti, jekkinti parti minn pajizek u taf li jinnu Irridu namlu għom dawn il-ġesti, u irridu kunu ġesti bis-serja ta. Gertafna, evarist, ismawum u riflettu fu dak li u f'dawn il-programmi għalix mistidnin il-li mill-lerf taħħu min dak li għafu jaqsmuħ maħna il-koll il-għarix sfortunatament pajizna anka jek ottimisti ottimistika u ottimisti et jinhema f-materializmu assolut ma jippurtanix mill-istoria ma jippurtanix mill-wirt taħna mizbuħija ta artna laqwa l-intella u dattorri jit-mostri jinħarġu permessi abuzivi fuq da fil programmi uħarx -oh ma la jittir, dottor Karma. Inti elaborajt ħafna fuq il-ruol tal-kamera tal reprezentanti Iridu, Iridu nistidnu l angelo Farruġa, l-speaker di fuqa, għax dana. Is-sugġeri illi issa illi dil-kamera ta' għana staniet biktar nis, għankat nax minnom mux eletti, Għandu jitnaqqas il-ħin allokat biex membru parlamentari iġi fil reprezentant li r-rolti u li hum u li jitkellem imma dajri tiġi restrit il-għalix l-organizzazzjoni tal-parlament ma ti i dal-lussu. Jina bi-rispet kollu għet, dana et jenfasizza anġlu dina li kun iġti uktiġaw. Għemmuż għabel li tkun ignorantu tkun fil-parlament. Imma dammuż sew il-li nikundanna u l-kulħad. Pero inti li sajlek 25 sena membru fil-parlament u inti rispettat. Għalxie raġuni uħra tfakkarni fal-Domoro, u oraturi uħra pal-de il-li kienu jaffux eti Daw il-li bnew l-Unjoni Ewropea fuq il-prinċipi illi suppost kella tistana imma effettivament saret u istituzzjoni ta' kem sena u kem sena kwista. Għala, il reprezentanti tal-parlament ma tiftamux bejnietkom u tamlu pressjoni illi independentament, tix fuq innaħat tal-partit nazjonalista jew laburista, li frankament, il-realtà ili il percentax f'pajjiżna qed et jizdiet il-li ma jibur la min partit laburista u laqas min partit nazjonalista. Irridu rappresentanti jen, li umu u fuq li stil li għadu kif tkellem bih evars u intu u kol f-titilu, isma, jisma, ejan għamlu ta' dis-situazzjoni. Ejja niddiskutu kif sen ikkoperaw, mux, Dak, irriti għot bil-matti jiprofa jinkin naħlu oħra, is domanda parlamentari jħorġu lek minna biex għet jitmejlu bik. Mi jis-serjeta? Kif senġibu iktar serjeta u rispet lej il-reprezentanti tal-poplu? Domanda xej faċli. L-ħagħa kull persuna ta' fil-parlament. Terġa, tiġi jekk għande pjaċir ta? għande pjaċir. Għande pjaċir bi u għande pjaċir bi jekk testidel ma t-testidel. il-parlament kullħat irrit jazel u it u jazel model li irrit jisegwi. Jekk darba fil-parlament u bħalissa em dal-vakum, em bżon, iġifiri ta' membri parlamentari ġodda li daħlu, illi jisibu biex nejdu hekk l fil-ħodu biex jisegu biex jitlu fil-port. Imma dak proċess li jidu jfittxu huma. Id-diskors fil-parlament u għaftet iktar elaborat fil-sens. Billi l-lum zidna ħafna, il-ħin li qabel kenna, il-lum ma bizzejet il-għala. Għax għednil l u t nejn it-lieta u l-erba, mela emżot soluzjonijiet Jow li joqos il-ħin biex titkellem. Jew inkella li żżid il-ħin tal-Parlament u allura iktar deputati jistgħu jitkellmu. Jiena ma naqbilx illi naqqas il-ħin tad-diskors. il Ilala, għax għandek liġijiet meta bil-forsi titkellem fit-tul. Ilala, għax ministru jiġi b'leġiżlazzjoni ta' disejn artiklu, ta' mitt artiklu. Inti se tagħmel. Tixtieq titkellem fuq kull punt u inti għandek il-ħin li jellimitak. Fortunatament, jem u koll l-użu tal-raġuni li mux l darba li sibt li l-nifsi kritika li l-liġi u naddi osservazzjoniet jaddili li l-ħin u innaħħal oħra tal-kamra t li nipqaddej biex naħmel il punti involuti. Jien li nejt huwa li fil-House Business Committee kull liġi u jħet isma, per esempio, di liġi li fe artiklu u jħet il-portata taħħa ija għawija ma muġdaqsek. Mela, ejne li kull deputat jihu 20 minuta. Kull deputat jihu 15 minuta. U l-House Business Committee jista jkollu dil-funzjoni li jirregolarizza ċertu liġijiet. Unbat jem liġijiet li huma specializzati, li trid bil-forsi l-ħin u jem il-House Business Committee jaj tisma ta' se xizaw xkelli ma minn kull naħħa. Ejna tuf tal ħin iktar. Per eżempju, meta konna namlu d-debate fuq l-affarijiet barranin, jiena kontniħu hu kważi si għaw nofs. l il-ministru, imma in nis kienu jħetup pjaċir jismawna, għax għet jajdu f-Malta għaw minn jaff jitkellem fuq l farid barranin. Immagina li kik kull-ministru kontejtlu le, jissa t biss biz minuti, kwarta, ta' kif se yes jisponi, xamel, ir raġuni wara ċarti għaffarid u da' affarijiet kolla. Allora emmek, irridu bil-raġuni insibuċa fetta l-affarijiet. U d ċert il-li dawn il-deputati ġodda li, li issa ġoħeletti, il-li ħafna minnom jtisibu, jtisibu ruħom. Ġifiri, għatridu jitalmu ħafna minnom, imma bil-mot il-mot, jekk għamil darba ta' barra il-ħin ta' diskors, jonqos as il-proċess taħħom għall għal-izvilup. Għaxmeta jiena inħares l-għura li id-diskors li għamilt fil-passat, kif jgħamil ċert il-ħabib u kollega Jajt, għara dik differenti. Dik misnijetta, dak u proċess intern ta' autokritika li kull deputati rriti għamel. Anki l-valuri li jajt. Per jien fuq ċerti għaffarijiet, kelli l-idea tijaj set. Deċis ċert. Illum, wara ċertu zmin, għara li riflettejt, wara li għaddejt minn ħafna esperienzi, nejt, ma kelli raġu. kelli tort fuq dak l-affarijiet. Imma ta' proċess, illi id-debattitu parlamentari jgħin l-ar illi fil-parlament hemm ħafna monologi. is sabieħ tal-question time u s-sabieħ tal-debattitu hija li tista tgħid kelma u li ħor fuqa Meta fil-ftit drabi għamilt domandi parlamentari l-Honorevoli Evarist, ehm, kien ikunu lively imma mhux li ninsolentaw i xuxin, imma Um, we are putting our wits to the test. So, L-izbaħ wahda kienet meta jina jettlu il-situazzjoni kienet ħazina fil-Labor Party u għalli aħna id-inottu

tolqtu u tkompli f'diskussjoni toħra li zgur se jkollna miegħek f'dan il-programm f'din is-serje kulħadd jgħid jew. Fost id-dekaster il, il, il kellek ta' xogħol affarijiet barranin u l-Unjoni Ewropea kien hemm l edukazzjoni Il-perċezzjoni mhux qed ngħid ir-realtà, il il-perċezzjoni i l-edukazzjoni fil-ġenerazzjoni tiż-żartana sejra B'eċċezzjonijiet ta' percentaċ relativament zaħir millar għallar. Għalix, eżempju għazin, għas l-affluenza il-fsiet jownu għas ta' arfin il-li pajjis minna intellet għajis bieċa bahar Ma li dinja diskussjoni kbira u twila għax naħseb hemm. Kemm hemm? naħseb hemm fejn. Ah, seppen fe weħdi stajaj tisma għawnek marret l għura pero zgur li jem partijiet fejn tajt li marret l-qoddim. Ġifiri, jina naħseb li id niddiskutu dak li sir fl-iskajjel ta' għana fil-ħajja ta' kull-jum u kif napoġġaw li l-għalliem ma biex ikunu jistaw mandom xol faċ li xejn, xejn, xejn. Għax l-iskola, l-iskola, jgħja parti minn soċjeta u dejjem nibqa din. 33% tal-formazzjoni tat-tfal jid-dependi minn xieġri fil-klassi. 66%, ze terzi xterzi, xieġri fil-familja u xieġri fil-soċieta. Iġi firjan kikol iskejaltana jikunu għet jahadmu b-mod perfett, kważi sa terzi jistaw jinfluenzaw il-ħajatat t-tfall. Għax t tfal jibqaw jaxhu fil-familja, jibqaw jaxhu fil-soċieta. l jekka ħna nħossu li jemnu qasijiet, kif għet jitrabbew t u kif għet jiġu edukati t-tfall, dik ir-responsabilta ma t-istax t fuq l-iskola t-tit-podġaw kol fuq il-familja, t-tit-podġaw kol fuq il-soċieta. Najt laħħar kelma fuq it-tul ta' diskorsi. Jena ġili smajt diskorsi brillanti ta' zeċ minuti. U ġili smajt diskorsi ta' saħtejn li tajt xan isparixi taħt l-art. Jena naħseb li dawk il-parlamenti fejn il-diskorsi huma ma' osra għax jista jisir ħafna xol fil-kumitati. Ġifiri, jekk se tqassar il-diskorsi ġol-parlament, fil-moment plenarju fejn il-sala għed t til-taqqa fil-imkien, għara zgur imma li t-tawa l-ħin biex dak li ma jisirx fil-sala plenarja jista jisir fil-komitati, għed sadika għem problemi taħħa. baħt naħla minnis minn nis għaj, ma’ħat ma maħgandi li għen jajt, isker iskiet bis, isker iskiet bis, meta, setajt xaħġa biex jittajja fil-skiet. <laughs> Interessanti, jekk ma fimtu ix, niskużaw ma Evarist, l-dem ġentili għacċetta, l-istedin tana, u jekk tistaqsuni. Għala, Evarist, t-weġiba ja faċli. Taf kem u diffiċli, metta t biex t-istiden l-ċaħat. Għax saqsuk fuq ix, medrom mela jena naf, aħna morru jiġu niskapaċi kif għamilna ma dottor Karm, u tana vera reazzjoni tajba. Dottor Karm, kull mannat bis għal sija wahda, imma u koll se tiġi drabi uħra, grazzi tal-li għacċettajt il-li tujġeb Kif se għamlu fil-qosor ħafna, bat-elabora fil-programmi uħra. il reprezentanti tal-poplu, vera rappresentanti tal-poplu u mhux rappresentanti tal-frosta tal-partit partikolari illi di l-poplu ma jistax Naħseb kelma wahda illi d deputat jrid ikun jiet mal-folla tijaw, jrid ikun jiet mannis, jixom minnaċ tijaw, jieġbor minnaċ tijaw, jiddiskuti, għaxaħna najdu, Murġib, naġa' mitlufa. Innaġa mitlufa, kienet għaddeja u għamlet zbal. Immem ħafna naċ illi telqu mill-merħla u ma jit u inti jissa titkun tkun il illi iġibom lura u u trittamel jid biex iġibom l-ura. kull deputat irrit jiex ma nis u jifem nis u jifem u koll illi deputat vera jieġi elet mill-poplu, mux il partit taħi s-saxħa biex jiġi elet bħalissa em dil ħaġa li qed tattakka d-demokrazija illi kullimkien ta' mhux Malta biss, kullimkien. Lin-nies jiġu eletti għax il-partit jgħid lin-nies da, da, da. Mentri inti tkun jina u Evarist ġejna eletti propju għax dejjem im niħerna kien qiegħed ma' nies. Le però il-prof Sajdon kien jgħid, naġal mitlufa mhux il feti tilli farraj. Ir-raj fuq dawk il-ħsibijiet e għan sejħu divini. Niringrazzjaw il-Evaris Barto, vera mill-Alp, u l-ġentili onorevoli, dottor Karmenov Sudbonici, li għatilli appartieni il-Partit Nazjonalista ġiħaw propju fuq il-ġwiena tijaw issa ta' 25 sena membru fil-parlament, zgur jekkallajt jieġaw ikunumana, jiena emi bezzina niringrazzjawkom iktbulna l-indirizz elektroniku ta'na għana 8 gmail.com fissem il-mistednin fismi fissem xmesh n-ingrazzjaw li direttur zażuħ Emerson, Royal, Joy Illuminatus, Vella li <laughs> <laughs> min għajru nistaw n-kordinaw li l-nafusna biex <laughs> nazzlu <laughs> għalikom kunum berki